Il-ġimgħa tajba. Illum it-32 ta' Awwissu, fil-bidu ta' 22 ġimgħa ta' żmien ta' matul is-sena, nilqakom għal quddiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Gurmi. Is-silta tal-Evanġelju tal-lum hija waħda mill-isbaħ siltiet li bija San Luqa ifisser fil-qosor fiex kellha tissarra fil-missjoni ta' Ġesu, dik li jeħlisna midnub. Mulej Ġesu, bil-qawwa ta' mħabbtek lejja, nitolbok teħlisni u tajni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritt mutalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti kull ma l-aħjar ġej kollu minnek, nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek, u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li tajjeb fina tħarisulna bit-ħabbrik tagħna bla għeda, bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan, flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ma rridux li intom ma tkunux tafu ħuti fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbhom bħall-oħrajn li ma għandhomx tama. Jekk aħna nemmnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Ħanejdulkom fuq il-kelma tal-mulej, jiġifieri li aħna li nkunu għadnawn ħajjin għal-midja tal-mulej ma mmorrux qabel dawk li jkunu raqdu. Għaliex il-mulej innifsu mal-kmant, mal-leħen tal-Arkanġlu u tromba ta' Alla jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu iqumu l-ewwel. Imbagħad aħna li nkunu ħajjin, li nkunu għadna hawn, ninħatfu magħhom fi sħab biex nintaqgħu mal-mulej fl-ajru. Hekk inkunu dejjem mal-mulej. Għamlu l-qalb lil xulxin b'dan il-kliem. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għannu lill-mulej fl-art kollha. X'għandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu, flimkien il-mulej ġej jagħmel ħaq mill-art. Għax kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna, tal-biża' aktar mill-allat kollha. Għax kollha fruha l-allat tal-popli, Jahwe u li jagħmel ismewwiet, flimkien il-mulej ġej jagħmel ħaq mill-art. Ħajjifirħu smewwiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk, flimkien il-mulej ġej jagħmel ħaq mill-art. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu, flimkien il-mulej ġej jagħmel ħaq mill-art.
l-ispirtu tal-mulej fuqi batni wassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorr jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taf fidejh il-ktieb ta' Iżajija l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, għax hu konsagrani, bat inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal bxarat tajba lill-fqajrin u d-dawn minn ġdid lill-omja, inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġala il-ktieb taħlura lill-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msammra fuqu u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimlih l-ewwa li kien ħireġ minn fommu u bdew jgħidu dan mhuwiex bin Ġuseppi. Iżdu qalilhom, żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju, tabib, fejjaq lilek innifsek. Dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnawm għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġoħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom għand bagħat Elija imma għand waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan, fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer ta' rdum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq l-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nixtieqkom tinnutaw ftit x'ġara f'din il-ġrajja li għadna kif smajna mill-Evanġelju skont San Luqa meta Ġesu imur lura Nażaret fejn kien trabba u jidħol fis-sinagoga. Meta jidħol hemmhekk u jieħu dik is-silta mill-profeta Iżajija li tħabbar il-missjoni tiegħu, l-Evanġelju jgħid illi il-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimlih l-ewwa li kien ħireġ minn fommu. Reazzjoni sabiħa, pożittiva li jilqgħu il-kelma. Imma mbagħad ftit wara, meta Ġesu jispjega aktar fid-dettall, tinbidel is-sitwazzjoni, ir-reazzjoni tagħhom tinbidel għal kollox. U jgħid meta semgħu dan, kulħadd intela bil-korla, qamu ħarġuh il-barra mill-belt u ħaduh fuq ix-xifer ta' rdum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt biex jitfgħuh minn hemm fuq l-isfel. Dina reazzjoni mhux biss negattiva, violenti. X'ġara? Fl-istess ġurnata, anzi fl-istess laqa li kellu Ġesu magħhom fis-sinagoga, f'daqqa waħda nbidlu hekk in-nies. Għaliex kien hemm din il-bidla. Ġesu jidher illi meta beda jitkellem iktar fid-dettall fuq xi fisser u l-missjoni tiegħu x'inhi u li Alla huwa għal kulħadd mhux għall poplu ta' Iżrael biss. U jsemmi l-eżempju ta' dawk it-tnejn min-nies li ma kinux
mal-poplu ta' Izrael. Jiġifieri ta' l-armla minn Sarefta ta' Sidon u ta' Naaman ta' Sirja, hemmhekk qishom irvellaw u daru kontrih. Tajb nistaqsu, kien falliment għal Ġesu? Dikinhar li mar hemmhekk fil-bidu tal-missjoni tiegħu fis-sinagoga. Kien falliment li n-nies ta' pajjiżu stess ta' Nażaret spiċċaw daru kontrih. Hawnhekk niftakru aħna li il-kelma ta' Alla dejjem fl-istorja, it-Testament il-qadim u anke fi żmien Ġesu, hemm dejjem min jilqaħħa u min jirrifjutha, min jiftaħ qalbu għaliha u min jalaq qalbu għaliha. Dik dejjem hija s-sitwazzjoni fejn tidħol il-kelma ta' Alla. Imma dan kien falliment tal Ġesu. Li kieku Ġesu l-iskop tiegħu kien illi ikun popolari, li jiġbor in-nies miegħu, li iktar ma jkollu nies aħjar, jgħidilhom x'jgħidilhom, hawnhekk falliment. Aħjar waqaf fl-ewwel parti meta kien qed jitkellem u n-nies laqgħuh u qalu kliem mimli ħlewwa u baqa' hemm. Imma Ġesu l-iskop tiegħu ma kienx dan. Ma l-iskop tiegħu kien illi xandar il-kelma ta' Alla b'fedeltà lejn il-Missier. U allura mhux l-iskop illi jinogħġob jew li jgħid dak li n-nies iridu jisimgħu, imma li jwassal il-kelma ta' Alla kif inhi. Kien ikun falliment għal Ġesu kieku mexa sempliċiment ma dak li n-nies jaħsbu, iħossu, jridu u jagħtihom lura dak li huma jixtiequ, u daqshekk biss. Imma Ġesu ara fil-missjoni tiegħu kienet li xandar l-aħbar it-tajba kif inhi, anki jekk din minn xi nies iġġib reazzjoni negattiva. U dan huwa messaġġ importanti għalina fil-kelma ta' Alla llum. Ħansemmi dawn iż-żewġ punti li tant huma taġita lina fil-ħajja tagħna. L-ewwel nett li aħna narfu wkoll fil-ħajja tagħna nisranija, il-falliment ikun meta aħna ma nkunux fidili lejn Alla, ngħixu f'fedeltà lejn Alla. Mhux meta jkun hemm min ma jaqbilx magħna jew jirrifjuta l-kelma ta' Alla. Mhux dak hu l-falliment. Ma jekk aħna fli nagħmlu, fli ngħidu, ma nkunux qed nagħmlu fedeltà u ngħidu fedeltà lejn Alla. Hemm ikun il-falliment. U allura huwa importanti li aħna dejjem infittxu dak li jrid Alla l-kelma tiegħu u tkun din li tispirana fil-ħajja tagħna. Mbagħad ukoll il-kelma ta' Ġesu meta qal l-Ispiritu tal-Mulej fuqi u konsagrani b'għad inwassal b'xara tajba l-fqajrina hawnhekk di l-kelma tiegħu turina ħaġa tant importanti li l-kelma ta' Alla hija dik li teħles lill-bniedem, l-inna tagħmilna ħilsa. Kollu huwa kliem ta' ħelsien. U hekk il-kelma ta' Alla jekk aħna naċċettawha u nilqawha. Tolbu l-Mulej din il-grazzja li aħna nilqgħu il-kelma tiegħu, nħalluha tidħol f'ħajjitna, tibdilna l-aħjar, kelma ta' Alla f'ħajjitna tagħmel biżġid u hi kelma li tgħinna biex ngħixu ħilsa u li tgħinna wkoll biex inwasslu b'ħajjitna l-ewwel u anke bil-kelma tagħna din l-aħbar it-tajba bil-kuraġġ, bla biża' u b'fedeltà sħiħa lejn il-Mulej. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Mulej mal-Knisja tiegħek
Jina biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nilqgħu bil-qalb il-kelma tiegħek ħalli ħajjitna tkun tassew kif trida inti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex inti tgħinhom speċjalment fil-mumenti ta' tbatija tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal reliġjużi u saċerdoti wkoll dioċeżani li qegħdin f'ħidma barra minn Malta f'diversi postijiet madwar id-dinja biex inti tberikhom, tħarishom u tgħinhom ħalli iwasslu il-kelma tiegħek f'fedeltà sħiħa u b'ħafna ġenerożità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal poplu tal-Afganistan. Il-bieraħ il-Papa Fl-Angelus għamel din is-sejħa lilna l-koll għal talb u sawm għal bżonnijiet tal-poplu tal-Afganistan. Dan iż-żmien hekk diffiċli għalih. Nitolbuk mulej biex inti tagħti dan il-poplu l-għajnuna kollha li jeħtieġ l-appoġġ u s-solidarjetà dan iż-żmien hekk diffiċli għalih. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem kif smajna fl-ittra ta' San Pawli Tessalonkina aħna għandna tama tal-ħajja ta' dejjem u nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem biex inti tilqaħħom fi ħdanek tagħti mulej il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka tas-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin iċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. F'fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu. U b'tamma sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien si jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U mitċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema jdaħlar. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u naqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex bil-ikla ta' mħabba twettaq qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Nitolbu l-mulej għalina l-kol f'dan ir-rożarju biex aħna nilqgħu bil-qalb il-kelma tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna wieqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infen u ġenerer weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġel Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iż-żul il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum,
Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu aħfrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerer kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema għajda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu aħfrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerer kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistirħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina.
ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdosija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-appostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost it-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk neħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlugħdu saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u nawguralkom mill-ġdid il-ġimgħa tajba.